28 espressjoni internazzjonali ta' interess għall-iżvilupp ta' Maritime Hub fis-sit fejn kien hemm ix-shipbuilding fil-Marsa. L-iżvilupp ta' dan iċ-ċentru marittimu fil-Marsa huwa biss wieħed mill-miżuri li qed jieħu l-Gvern biex jistimola l-ekonomija tal-pajjiż, iqajjem in-negozju, jinċentiva l-ħolqien tal-impjiegi u jkattar klima li tagħti serħan il-moħħ billi tattira lil min irid jinvesti f'pajjiżna. Din is-sejħa saret biex jiġi żviluppat is-sit ta' madwar 200,000 metru kwadru li bħalissa jinsab fi stat ta' abbandun. Dan il-post għandu potenzjal kbir u għalhekk il-Gvern jisħaq li Malta għandha ssir ċentru marittimu ewlieni fil-Mediterran. It-tnejn li għadda kien l-aħħar jum li fih l-investituri li kienu ġabru d-dokument setgħu jresqu l-proposti tagħhom. Minn dawn it-28 sottomissjonijiet li saru, 11 huma proposti għall-iżvilupp tas-sit kollu, filwaqt l-oħrajn huma proposti li trattaw parti minn dan is-sit. Skont l-espressjoni internazzjonali ta' interess li ħareġ il-Gvern, iż-żewġ sitwazzjonijiet huma possibbli li jsiru. Ovvjament il-fiduċja fil-proġett tidher li hija ċara ħafna għaliex meta inti titkellem fuq 28 konsorzju li huwa interessat li jibda jipparteċipa fil-belt marittima biex ngħidu hekk fiha nnifisha huwa riżultat pożittiv u tajjeb ħafna. U naħseb li din hija wkoll tista' tradizzjoni biex ngħidu hekk illi m'għandniex nitilfuha li jkollna ċentru marittimu fil-Mediterran. U naħseb li l-investituri urew fiduċja fil-proġett u qegħdin juru fiduċja fil-Gvern. L-investituri li ġabru l-espressjoni internazzjonali tal-interess ivarjaw minn kumpaniji Maltin kif ukoll barranin. Il-Ministru Chris Cardona qal li l-pajjiżna diġà qed jibgħat sinjali pożittivi tal-potenzjal li joffri. Qal li l-Gvern se jissokta bil-ħidma tiegħu b'inizjattivi ta' dan it-tip biex jgħin l-ekonomija tikber brata viċin il-potenzjal sħiħ tagħha. Għal sekli sħaħ Malta servit bħala ċentru marittimu naturali għal skopijiet kummerċjali fil-Baħar Mediterran. Il-pożizzjoni strateġika u ġeografika għenet lil Malta biex tkun fuq il-mappa marittima. Il-Ministru Cardona qal li fis-settur marittimu hija tisir ħafna xogħol u dan għandu jkun apprezzat. Iżda qatt hemm ħafna x'jista' jsir mhux biss f'Malta iżda anke fl-Unjoni Ewropea biex ikun assigurat it-tkabbir li tiġġenera l-industrija marittima.